Proġett li se janqat l-intelligenza artifiċjali ma l-importanza tal-parteċipazzjoni fil-politika, it-tfassil tal-policies u l-importanza li wieħed jivvota. Il-proġett ħabbar waqt konferenza li saret it-tlieta wara nofsinhar kif ġie preżentat il-proġett tal-Erasmus Wired Youth Science Forum li se jkun qed jiffoka fuq żgħażagħ ta' bejn il-15-il sena u 18-il sena. Dan il-proġett se jkun immexxi mill-Malta Chamber of Scientists flimkien mal-Esplora, l-Aġenzija Żgħażagħ u Science View li hija kumpanija bbażata fil-Greċja. Waqt din il-konferenza l-President tal-Malta Chamber of Scientists Gianluca Valentino spjega li dan il-proġett se jinkoraġġixxi liż-żgħażagħ sabiex jiksbu aktar għarfien dwar kif jiġu formulati il-policies f'pajjiżna, kif ukoll jitalmu aktar dwar l-importanza li wieħed ikun attiv fis-soċjetà. Apparti minn hekk Wired Youth se jiffoka wkoll fuq l-impatt kemm pożittiv kif ukoll negattiv tal-intelligenza artifiċjali fuq is-soċjetà. L-intelligenza artifiċjali ntgħażlet għaliex taffettwa diversi affarijiet fosthom il-midja soċjali li saret ċentrali fis-soċjetà tal-lum. F'kummenti ma' Net News il-President tal-Malta Chamber of Scientists spjeganna aktar dwar l-anijiet ta' dan il-proġett. Jitalmu fuq ċertu affarijiet relatati mal-politika, ġifieri kif jitfasslu, kif titfassal il-politika, kif tiġi implementata, evalwata. U politika fis-sens xjentifiku wkoll, ġifieri dawn l-istudenti ħajkunu qed jitalmu fuq l-intelligenza artifiċjali, ġifieri kif l-AI timpatta il-ħajja tagħna, x'inhuma l-effetti pożittivi, negattivi. Barra minn hekk dan il-proġett huwa mimli b'diversi workshops li se jkun utli għaż-żgħażagħ li se jieħdu sem fejn il-parteċipanti se jkollhom l-opportunità li jintaqgħu ma' riċerkaturi fl-intelligenza artifiċjali kif ukoll ma' policy makers. Dawn il-workshops se jservu ta' preparazzjoni għad-dibattitu finali u l-proġett se jiġi fit-tmiemu f'April tas-sena d-dieħla. Se jkun qed jiltaqgħu ma' xjentisti ma' riċerkaturi fil-qasam tal-AI biex jitalmu daqsxejn l-AI x'kapaċi tagħmel, x'inhuma l-kapaċitajiet tagħha, l-benefiċċji wkoll. U mbagħad ħajkunu qed jitalmu fuq kif jitkellmu fil-pubbliku, kif jiddibattu. Dawn ma kollha skills li ħajkollhom bżonnhom mbagħad x'in jaslu għad-debate finali. Giulia Falzon għal Net News.